Id-deċiżjonijiet diffiċli jridu jittieħdu għax huma meħtieġa biex ir-reputazzjoni ta' Malta tkompli tissaħħaħ. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fl-intervista tal-ħadd filgħodu mal-ġurnalisti fejn saħaq li dawn id-deċiżjonijiet se jħallu l-frott ta' governanza tajba u ekonomija b'saħħitha. Jiena nemmen li l-governanza tajba u l-ekonomija huma komplementari għal xulxin. Jiġifieri li inti jkollok pajjiż bażi b'saħħitha ta' governanza tajba. Ma jeskludix li jkollok ekonomija li timxi l-qoddim u qed naraw f'daw l-aħħar 5-6 xhur kemm dan huwa minnu. Fid-daw tal-aħħar żviluppi dwar il-proposti tal-Kummissjoni Venezja, il-Prim Ministru qal li kull ma baqa' u li dawn jiffurmaw parti mill-liġi Maltija. Aħna issa lestejna mill-ewwel it-teksts tal-liġijiet illi se jkunu qegħdin jimplementaw fliġi, jibdlu fliġi dak li qbilna dwaru, dawk intbagħtu lill-Kummissjoni Venezja biex tikkonferma illi l-emendi jikkonformaw mal-opinjoni li qbilna dwarha, mal-opinjoni finali li qbilna dwarha, immedjatament imbagħad se nkunu qegħdin immexxu biex dawk il-liġijiet jiġu l-abbozzi jiġu ntavolati fil-Parlament. Dr. Bela elenka li wara ġimgħat ta' ħidma illum il-ġurnata ntefa' daw pożittiv fuq Malta u qed titqies bħala eżempju għal pajjiżi oħra. Filli konna din it-timbrati b'ċertu lenti, b'ċertu ton negattiv, f'daqqa waħda anka il-fora internazzjonali, il-medja internazzjonali qed titkellem b'mod differenti dwar pajjiżna u jien hekk nieħu pjaċir li filli konna qed niġu kritikati dwar is-saltna tad-dritt f'daqqa waħda qegħdin jgħidu ħarsu ftit lejn Malta x'qiegħed jiġri. Fit-tmiem ġimgħa li matula Malta rat il-ħatra ta' kummissarju ġdid tal-Pulizija, Roberta Bela qal li jinsab diżappuntat li l-Oppożizzjoni abdikat minn funzjoni tant importanti ta' skrutinju. Għal darb'oħra saħaq li l-Gvern mhux se jindaħal fil-ħidma tal-Korp. Żgur li l-Gvern mhux se jindaħal fil-ħidma tal-Korp, il-Gvern se jinċentiva lill-Korp biex jagħmel xogħlu. U dak l-uniku intervent li se jkun hemm minn il-Korp jagħmel xogħlu irrispettivament ma jħares lejn uċuħ din qala Angelo Gaffa għamilha b'mod tajjeb ħafna naqbel miegħu kompletament u għaldaqstant iva nemmen li l-Korp tagħna għandu futur li huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Il-Prim Ministru nnota b'dispjaċir li hemm min qed jabbuża mill-privileġġ parlamentari. Jiena ngħid li hija għodda tajba illi servit lill parlament tagħna fuq kollox iktar milli lill-Parlament lid-demokrazija u lis-saltna tad-dritt f'pajjiżna li servit lis-saltna tad-dritt b'mod tajjeb imma l-appell tiegħi li nagħmel lil kull membru parlamentari hija regola sempliċi li jiena fil-kappell tiegħi wkoll ta' membru parlamentari dejjem nara li nosserva dan il-privileġġ nużawh bil-qies u nużawh għall-iskop intenzjonat tiegħu. Roberta Bela temm jgħid li l-Gvern irid ikun katalista għal ħolqien tal-ġid f'pajjiżna. Xewqa tiegħi għall-poplu tagħna kollu hija li fil-ġranet li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin igawdu l-ħajja, igawdu l-familji, jaħdmu fin-negozji tagħhom, jaħdmu b'mod b'saħħtu ma mbagħad fl-aħħar tal-ġimgħa jkunu jistgħu jgawdu il-frott tal-ħidma tagħhom, l-importanza tal-familja, tal-valur tal-familja, dan huwa li jixtiequ n-nies tagħna u l-Gvern irid ikun katalista għal dan kollu. Fil-waqt li jżomm lil pajjiż miexi b'direzzjoni u viżjoni ċara f'dak li huwa sewwa f'valuri li huma b'saħħithom ma fl-aħħar mill-aħħar l-għan prinċipali tagħna jibqa' il-ħolqien tal-ġid kommess li nibqgħu għaddejjin b'ħidma ambizzjuża u li nibqgħu noħolqu nagħmlu l-ġid tan-nies tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.